Casa Fratelli Tutti jew proġett ispirat mill-Papa Franġisku illi xtaq illi aħna inħarsu lil hinn minn xtutna u nagħtu każ tal-oħrajn tan-nies li huma fil-bżonn. U għalhekk il-Fakultà ta' Teoloġija flimkien ma' entitajiet oħrajn bħal huma l-Ministeru għall-Edukazzjoni u l-Università ta' Malta stess qed tgħin saċerdoti li diġà spiċċaw l-istudji tagħhom imma illi l-isfid tagħhom m'għandhomx il-mezzi biex ngħidu hekk illi jibatuhom għal studju iktar speċjalizzat li jkunu jista' jgħinhom ħalli s-servizz li joffru fil-pajjiżi tagħhom ikun propju kif għandu jkun speċjalizzat u jkun professjonali. Casa Fratelli Tutti hija dar li tesprimi l-Knisja li tilqa'. U għalhekk aħna qed nilqgħu lilhom. U fl-istess waqt din isservi wkoll għar-arricchiment għalina għaliex il-preżenza tagħhom fil-soċjetà Maltija hija preżenza li jitħalli l-ġid. U jalla jkun hemm oħrajn fis-snin ġejjin illi jistgħu jgħixu f'din id-dar u sservihom tas-sew tajnuna fi żmien li jagħmlu Malta. Lodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' San Carlo il-Wanga u sħabu martri tal-Uganda. Bejn is-sena 1885 u 1887 is-Sultan ta' iż-żmien, is-Sultan Mwanga, qatel diversi insara. Fosthom San Carlo il-Wanga u 21 sħabu martri li ma rridux joqogħdu għax-xoqat tas-Sultan imma żlu jibqgħu fidili lejn il-fidi Kattolika. Llum niċċelebraw li dawn il-martri li Papa Pawlu VI kien ikkanonizza u li huma żerrija tal-insara wkoll fl-Uganda u f'diversi postijiet ukoll fl-Afrika. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maghfira tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna drobietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla intamilt mid-dem tal-martri żerrija tal-insara. Fit-tieba tiegħek għatinna li jkun hemm dejjem kotra kbira ta' frott fil-Knisja li l-għalqa qaddisa tiegħek imsoqqija bid-dem ta' San Carlo il-Wanga u sħabu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Bidu tat-tieni jittra ta' San Pietru Apostlu. Grazzja lilkom u slim bil-kotra, bis-saħħa tal-għarfien sħiħ tagħkom ta' Alla u ta' Ġesu Sidna. Is-seta tiegħu ta' Alla tatna dak kollu li hu meħtieġ għal ħajja u t-tieba, billi għarfitna il dak li sejħilna għal glorja u l-qawwa tiegħu innifsu. Bis-saħħa ta' dawn huwa tagħna l-eżes u l-akbar ġid li kien wedna biex bih
wara li tkunu ħlistu mit-taħsir li hawn fid-dinja ħtija tal-ġibdiet ħżiena, tissieħbu fin-natura ta' Alla. Għalhekk, mela, kunu ħerqana biex issidu mal-fidi il-virtù, mal-virtù l-erf, mal-erf ir-rażna, mar-rażna is-sabar, mas-sabar it-tieba, mat-tieba l-ħbiberija tal-aħwa, mal-ħbiberija tal-aħwa l-imħabba. Il-kelma tal-mulej, roddu ħar lill-Alla. Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. Int li tgħix għall-ken tal-għoli, li tammar għad-del ta' dak li jista' kollox. Għajt lill-mulej, kien tiegħi u qawwa tiegħi int, Alla tiegħi jien fik nittama. Flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. La tħabbib miegħi jien neħilsu, la ara f'ismi jien inħarsu, u jsejjaħli u jiena nwieġbu, miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu. Flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. Neħilsu u nerfalu ġieħu, u b'omor twil nimliħ, nurih is-salvazzjoni tiegħi. Flimkien, Alla tiegħi jien fik nittama. Ġesu Kristu ix-xut fidil, il-kbir fost il-mejtin, ħabna u ħalna mid-dnubitna bis-saħħa ta' demmu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu beda jkellem il-qassisin lill-kittieba u lix-xjuħ tal-poplu bil-parabboli. Kien hemm raġel li ħawwel għalqa bidwieli, tella ħajt tas-sejjieħ madwara, ħaffer masar fiha, bniela torri u qabbilha lil xi bdiewa u sifer fart oħra. Meta wasal iż-żmien bad għaddej għand dawk il-bdiewa biex jiġborlu minn għandhom is-sem li kien imissrilhom il-frott tal-għalqa. Iżda huma qabduh, sawtuh u batuh lura idu f'idu. Reġa' batilhom għaddej ieħor u lil dan ukoll taħ fuq rasu u ġibruhom ħażin ħafna miegħu. Batilhom ieħor u lil dan qatluh, hekk ukoll bost oħrajn li xi wħud minnhom sawtuhom u l-xi oħrajn qatluhom. Kien baqalu wieħed ieħor ibnu l-Ażiż, fl-aħħar batilhom lilu min ibni jistħu qal. Iżda dawk il-bdiewa bdew jgħidu bejniethom ara l-werriet ejjew noqtluh u l-wirt tiegħu jaqa' fuqna. Qabduh u qatluh u xeħtuh barra mill-għalqa. X'jagħmel sitt l-għalqa? Jiġi u jaqret il-bdiewa u l-għalqa jqabbilha lil ħadd ieħor. Anqas din l-Iskrittura ma qrajtu, il-ġebla li warbu l-bennija saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-ħaġa f'għajnejna. U ma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom, għax fehmu li dik il-parabbola kien qal għalihom, imma beżgħu min-nies u għalhekk ħallewh u telqu. Il-kelba tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Huma rridu kieku jaqbduh taħt idejhom. Dan hu li naqraw fl-Evanġelju skont San Mark fuq ir-reazzjoni tal-qassisin, tal-kittieba u x-xjuħ tal-poplu għal din il-parabbola li jgħid Ġesu. Ġesu hawnhekk jgħid parabbola illi tfisser fi ftit kliem l-istorja tas-salvazzjoni. Kif Alla bat lill-poplu tiegħu diversi nies, il-profeti,
imma ħafna minnhom kienu rifjutati mill-poplu. Mbagħad jgħid Ġesu meta jitkellem fuq dan is-sit tal-għalqa għal fl-aħħar ħannibgħat il-libni. U bagħad il-libnu ma l-libnu qatluh u xeħtuh barra l-għalqa. Ġesu hawnhekk ma kienx biss qiegħed jgħid x'ġara fl-istorja tas-salvazzjoni, ma wkoll iħabbar se jiġri. Fil-fatt, għalhekk din ir-reazzjoni ta' assessin, tal-kittiba, tax-xjuħ tal-poplu, għax huma fehmu x'qed jgħid Ġesu. Fehmu li kien qed jitkellem fuq dak li sar, imma wkoll fuq innifsu. U interessanti kif ir-reazzjoni tagħhom kienet konferma ta' dak li kien qed jgħid Ġesu. Ġesu kien qed iħabbar x'se jagħmlu, kif u liben se joqtluh ukoll, u għaw ir-reazzjoni tagħhom kienet li kieku xtaqu kieku jaqbduh taħt idejhom. Imma dak il-ħin ma setawx. Ħabba n-nies il-qudiem hekk għamlu daru kontriħu qatluh. Din il-parabola għandha ħafna xtejt lilna għal-ħajja tagħna. Fil-waqt li niftakru fl-istorja tas-salvazzjoni u f'dak illi Ġesu irid juri lilna, hawnhekk ħaġa li tolqotna żgur hija kif hemm dejjem din l-istedina min-naħa ta' Alla u jiddependi minna nilqawx jew nirrifjutawx. Hawnhekk hekk għamlu lil għaddejja li bagħat sit il-għalqa, dawn in-nies li daru kontrihom, u aħna għandna dejjem lill-għażla. U Alla jibgħat nies fil-ħajja tagħna biex iwassal propju dan il-messaġġ tiegħu. Imma minna jiddependi jekk aħna naċċettawhomx jew nirrifjutawhomx. Hija dejjem responsabbiltà tagħna. Li fl-aħħar mill-aħħar ikoll effett imbagħad fuq il-ħajja tagħna. Ġesu meta hawnhekk jitkellem fl-aħħar ta' din is-silta jikwota s-salm, il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, qed jgħid li fl-aħħar mill-aħħar aħna immorru minn taħt meta nirrifjutawh. Bħalma f'tal-każ il-bennejja li warbu il-ġebla tax-xewka huma marru minn taħt. Għalhekk jiddependi ħafna fuqna ir-responsabbiltà tagħna li naċċettaw lil Alla u lil persuni wkoll li hu jibgħat f'ħajjitna. Hemm messaġġ ieħor sabiħ f'din il-parabola meta niftakru li dan is-sit tal-għalqa qabbel din l-għalqa lil xi bdiewa u fdawhom bħala amministraturi biex jamministraw lill-għalqa u wkoll biex jgħinu ħalli din tagħmel il-frott. Imma huma tgħid Ġesu flok ma għarfu li huma amministraturi rridu jiggwadanjaw huma, rridu jużaw il-ħidma tagħhom biex imorru minn fuq huma. Fl-aħħar mill-aħħar rridu anki jaħtfu l-għalqa għalihom. Hekk tagħmel il-kilba għal-ġid, il-kilba biex taħtaf taħt idejk. Hekk tagħmel. Tispiċċa twassal għal kull xorta ta' ħażen kif naqraw hawnhekk stess fl-istorja ta' din il-parabola u l-messaġġ għalina huwa importanti noqogħdu attenti fil-ħajja tagħna minn din il-kilba
biex naħtfu anki dak li suppost amministraw. Per eżempju, u din tot ħafna tal-kas għalina, il-ħolqien li Alla fdalna fidejna. Alla fdawna biex nieħdu ħsiebu. Imma jekk aħna flok nieħdu ħsiebu neqirdu l-ambjent ta' madwarna, qegħdin flok amministraturi tajba li ngħinu biex jagħmel il-frott, qegħdin neqirdu dak li Alla fdalna fidejna. Għall-egoizmu ta' ftit jispiċċaw ibatu l-ħafna. U għalhekk tajjeb li nifhmu illi l-art, il-ħolqien, Alla fdawulna biex aħna nieħdu ħsiebu mhux biex neqerduh. U aħna mmorru minn taħt, aħna u l-ġenerazzjonijiet ta' warajna, jekk aħna neqirdu dak li Alla fdalna biex nieħdu ħsiebu. Jew nitolbu l-mulej illum, nitolbuh li aħna jkollna qalbna miftuħa għalih. U għal dawk li hu jibgħat biex lilna jmexxuna fi triq tajba, u nitolbuh ukoll biex narfu ngħixu bħala amministraturi tal-ġid li hu tagħna, ħalli ngħinu biex il-ġid li hu tagħna namministraw tajjeb jagħmel il-frott għall-glorja tiegħu u għall-ġid tal-oħrajn. Resqu issa it-talbiet tagħna lil Alla nagħmlu dan fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek, inna biex tkompli x-xandar l-Evanġelju tiegħek lil ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fit-tifkira ta' San Karlu il-Wanga u sħabu martri tal-Uganda, nitolbu mulej għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-lum jaħbat 17 sena mill-kanonizzazzjoni ta' San George Preka. Nitolbu biex aħna nimxu fuq it-talim li waslinna dan il-qaddis Malti, talim tant prezzjuż, u nitolbu ukoll mod speċjali għas-Soċjetà ta' Dottrina Nisranija l-Mużew biex tkompli taqdi il-missjoni tagħha Malta u f'diversi postijiet oħra fid-dinja biex twassal l-Evanġelju bil-ħeġġa u b'entużjażmu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-murda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta, u nitolbu għal dawk li qed jagħtuhom l-għajnuna u s-servizz li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għall-istudenti li qed jagħmlu l-eżamijiet biex int mulej tagħtihom l-għajnuna fil-studju tagħhom u fl-eżamijiet tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal paċi fid-dinja, tolbu għal dawk il-pajjiżi li huma mifnija bil-vjolenza, bil-ġlied, bil-konflitti, u għal dawk kollha li huma vittmi tal-mibeda, tad-disprezz lejn il-ħajja u d-dinjità tal-bniedem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħarjin biex int mulej tilqaħħom fih danek ta' il-faraġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattalb li qed nagħmlulek illum żomna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifħir glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej inti tajt inqaddisin martri l-grazzja li jażlu l-mewt biex ma jidinbux. Ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex fiċ-ċokon tagħna nitolbuk li aħna wkoll nagħtu ruħna lik biss u naqduk madwar l-altar tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr għaliex San Carlo Lwanga u sħabu l-martri tal-Uganda ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm iddajjef u ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-snewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-snewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li xxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqaddsa u Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, ma' San Carlo Lwanga l-qaddesin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħala wlied tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art.
خبزنا ta' kuljum għatina llum. Għafrinna dobietna bħalma nafru minnu ħati għalina. Wara daħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u laqda li jintrid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Tqarbilna Mulej bil-misteri qaddisa tiegħek, aħna nfakru r-rebħa tal-qaddisin martri tiegħek. Nitolbuk biex dan is-sagrament jimla lilna bil-qawwa bħalma lilhom jissapportu tbatijietom ħalli fost it-tiġrib kollu tagħna nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidu fl-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħar lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu
in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet mingħand in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Karlu il-wanga sħabu martri nitolbu għal dawk l-insara li huma ippersegwitati minħabba il-fidi tagħhom. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibn u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talbtana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna għallik jismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabba li sitna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u la daħanix fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Ibn u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kismat talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera l-weħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sitna Marija marret iżżur li qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi sat nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobs ta' kuljum għatina llum, għaffirna d-dubietna bħalma nafru l-menuħa tiegħalina u
ولا دخلنيش في التجريب ازدهلسنا مدني أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسوديم ويبقى الديم تديم أمن. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tieni saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم أفرنا دوبيتنا بحال ما نغفر المنوخة تيالينا ولا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Sima lik Marija bi grazzi memlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa berek frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبلينا مدنبين إسا في السيات الموتان أمن. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. والسوديم ويبقى الديم تديم أمن. Marija Santissima urina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ
Meta Sittna Marija u San Giuseppe ppreżentaw il-Ġesu fit-Tempju. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-semi ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم عفرنا ذبيتنا بحال ما نافر المنوحة علينا ولا دخلني في التجريب إذا هلسنا من الدنيا أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kif berkanti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. كيف كم البدو والسو ديم ويبقى الديم تديم أمين. Marija Santissima urina li inti omna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarista minnat tal-infern u ġenerew kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu wara 3 tim sabu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Is-sena li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi saħt nagħtek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم عفرنا ذبيتنا بحال ما نغفر المنوحة علينا ولا دخلني في التجريب إذا هلسنا من الدنيا أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu. قديسة مريم ملا تلبالينا مدنبين إسا وفي السيات الموتان أمين. Simma dik Marija bi grazzi mimlija mulejmija kif berkinti fost in-nisa mpere kif frotta ġuftijek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimo rina l-intijomna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dubietna ħarisna min-nar tal-infern u ġenera wieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slim għalik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik. Lilek ingħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwar lejna dawk l-għajnien tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiedi saħat nagħtek. Ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsa ta' kuljum matina llum, għarfina d-dubietna bħalma nafru l-minuħa tiegħalina. Wara daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja, amen. Sima lik Marija bi grazzja mimlija mulejmija kien berkinti fost in-nisa mberek kif rotta ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Għatihom mulej mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jidrilhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu l-qattalb tagħna. Kristu l-qattalb tagħna. Missier Eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li bdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Qaddisalla. Ħenna lina. Trinita Qaddisa la wieħed. Itlob għalina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Ta' Kristu. Itlob għalina. Il-Knisja. Itlob għalina. Tal-ħnina. Itlob għalina. Tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Muxebba. Itlob għalina. It-tama. Itlob għalina. Liżjed safja. Itlob għalina. Liżjed nadifa. Itlob għalina. Blateba. Itlob għalina. Li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Tal-aġeb. Itlob għalina. Tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġeli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddesin kollha. Itlob għalina. Sultana mnissla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddija tijek mulejana nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza glorjuża Marija dejjem Verġni kunu meħlusin mid-dwejja ta' issa. Ungawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikil Arkanġlu tħolarina fit-taqbida kun intlajnuna tana kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu għalna nitolbuk bil-ħerqa. Intlawa fost iqtajja tas-sema
itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti żiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe li malik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija. Lilek Alla f'dalek il-libnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għalana l-grazzja ħnina l-koraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina. San Sebastian Martri, itlob għalina. Santo Rocco, itlob għalina. San Paul Missirna, itlob għalina. San Publio, itlob għalina. San George Preka, itlob għalina. Beato Nazio Falzone, itlob għalina. Beata Deodata Pisani, itlob għalina. San Carlo il-Wanga u sħabu Martri tal-Uganda, itolbu l-Allalina. U Alla li f'dan is-sakrament tal-ħaġa bħalitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makunata konċizzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe arus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.